Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili iffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni bejniethom li għandu li jsaħħaħ is-sigurtà pubblika u jtejjeb il-kapaċitajiet ta' rispons għall-emerġenzi. Dan il-Memorandum of Understanding sejra li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma timpenja ruħha li tinstalla u żobb l-idranti tan-nar f'postijiet strateġiċi diversi lokalitajiet li jistgħu jiġu operati mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili filwaqt li din tipprovdi taħriġ essenzjali fit-tifi tan-nar u s-sigurtà tal-ħaddiema. Sqarrija mill-Gvern qalet li dan il-ftehim hu pass sinifikanti biex jiġi żgurat li ż-żewġ entitajiet jappoġġjaw lil xulxin b'mod effettiv biex jipproteġu lill-pubbliku. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli li kienet preżenti għall-iffirmar flimkien mal-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qalet li bil-ftehim se jiġi assigurat is-saħħa ta' kull wieħed waħda minnha f'każ ta' emerġenza. Huma kollaborazzjonijiet bħal dawn li jtuna sodisfazzjon għaliex naraw l-entitajiet tagħna jaħdmu flimkien għal ġid komuni. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Camilleri qal li fil-pajjiż issa se jkollna water hydrant f'diversi postijiet biex f'każ ta' emerġenza f'post partikolari li jkollna l-provvista tal-ilma kemm jista' jkun viċin. Dan il-mod qegħdin verament nagħtu aktar serħan il-moħħ lin-nies u anke jkollna Malta li tkun aktar preparata u aktar sigura. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cielja, saħaq fuq l-importanzi dan il-ftehim u qal li l-entitajiet flimkien mhux biss qed itejbu l-infrastruttura iżda qed jiġi mħarreġ bil-ħiliet meħtieġa biex jindirizzaw sitwazzjonijiet ta' emerġenzi b'mod effettiv. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Paul Colleiro, qal li sar eżerċizzju biex jiġi installat fire hydrant kull lokalità biex f'każ ta' bżonn fire engine flok tmur fi stazzjon tieħu l-ilma minnu fl-iqsar żmien possibbli. L-MOU se jibda b'mod immedjat u jibqa' fis-seħħa terminu inizjali ta' sentejn bi provvediment għat-tiġdid awtomatiku.